wara operazzjoni delikata ta' sbatax il-sija għal-ħabta tas-satejn u nofs tal-erba fil-ħodu il-polizija arrestat f'daru li Rodri Kassar ta' 14 sena mil-irendi u li jettiet isbħala il-suspettat ewlini fil-ti ta' martu Bernis Kassar. Il-femiċi seħ it-li tal-ħabta ta' tminja ta' fil-ħodu fil-żona industriali ta' kordin ġdijt. Il-vitma om ta' zewċ titfalċ kejknin in-atlet bżewċ tiri wieħed fwitċa u li stabet blaħajja biswiti il-karozza taħħa. L-allegat għattil li kienet issegwi l vitma immedjatament ħarab minn fuq il-post bil-karotza tijow wara li allegatament u u għattila u nqafel f'daru fitri il-karta ġinizi l-RND. Emmek il-situazzjoni kienet għettit isbħala bħala wahda perikoluza e kif Rodri Kassar kien għadu armat bis senter li allegatament intuża fil-qtil. Il-polizija permetz tal-ispettur Omar Zammit wet għetzijat sħaħ ta' negozzjati ma' Rodri Kassar. سابش ياتروه بيديه. F'dawn il-momenti raba wanke ġajl tal-allegat għattil ipruvaw ikel muħsa biex jikonfinċu ħiċedi. Fil-rendi kienem numru ta' membri tal-forzi disciplinati fostom ta' differenti mill korb tal pulizija membri mid dipartiment tal-protezzjoni ċivili u anke ambulanza b'ti mediku meċxija mit-tobba tal-emerġenza. Kif sijad bikrin tal-erba fil-odu meta azzjoni mill-Pulizija kienet waħda ta' suċċess e kif irnexxila ta' resta li Rodrik Kassar u anke tele val-arma li allegatament intużat fil-qtil. Prezenti fuq il-post il-kellim tal-Pulizija Brandon Pizani tal-informazzjoni dwar kif ġi arrestat kassar. Il-Pulizija tal-Special Intervention Unit zgassaw u daħlu fl-appartament tal-allegat aggressur illi jinsab fit-tini solar ta' blokka ta' appartamenti fit il-karta ġiniżi il-rendi fejn emmek ġew sparati numru ta' flashblanks u il-raġel ġi arrestat ftit tal-ħinilu. Full post il pulizija sabet u l-arma illi xaktarx intużat f'dan l-omicidju ta' dal-odu. F'il-wakt illi il raġel ma sofra lebda ġriħi waqt dan l-arrest u għaxorta wahda tiġi assistit minn tim mediku ta' l-ambulanza u minn tim mediku ta' l-emergenza li jisabu full post f'dan il-moment. L-erba fil-ogdu l-allegat għattil ta' Bernis Kassar inħareċ mill-isptar ma' terdej wittiħed fil kwartieri ġenerali tal-Pulizija fil-Furjana sa' biex interrogat minn uffiċjali fiħdan il-taqsima tal-omicidji. Dan ifisser li l-Pulizija għanda ċans ta' 48 sija biex tressaq li Rodri Kassar il-orti u t-ixliħ biqtil volontarju ta' Martu Bernis. Intant tal-ħabta ta' seba fil ta' fil-axija l birax il komissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa indirizza konferenza tal-aħbarijiet li fija tal l-axar dettali dwar il-femicidju. Fos l il komissarju tal-Pulizija għalli Bernis Kassar kienet vitma ta' violenza domestika mir raġer taħħa il-lum il-suspettat bil-ti taħħa. U għalli l-Pulizija kienet ħarġet akkużi fil-konfront tal-raġel taħħa fit-tlib kazijiet separati. Intant fil mument li fihom kienet għaddeja l-operazzjoni fil qrendi u li maqful f'daru, Rodri Kassar kienet itella kidba fuq Facebook u anke jagħmel kuntat maħul vittma Bernis Kassar. Fl-ewwel messaġġ u ftit mumenti wara li allegatament għatel l Martu. Fuq Facebook Kassar kiteb messaġġ indirizzat li żewġ li liedu li fih dikjara li jħobbhom u kiteb ukoll ma setax jgħix mingħajrhom. F'kitba oħra fuq Facebook tella ritratt ta' konverzazzjoni bejnu bejn dik li tidher li għal ħabiba tal-vitma. Aktar tard fil il tija li kien il til u Kassar tela minn konverzazzjoni li fija wera kif l-allegat għattil kienet ikelmu.